Ira Losko se tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżna f'Mejju waqt il-Eurovision Song Contest 2016. Ma fadalx għażliet, 12 punt imorru għal Ira Losko. Kollox il-kanzunetta Chameleon kisbet 68 punt. Il-maġġoranza tal-membri tal-ġurija li b'kollox kienu 5 taw 12 punt tagħhom lill-kanzunetta ta' Ira Losko. Anke mit-televoting tal-pubbliku, Chameleon ġabet l-aktar voti. Iżda bħal kull sena, mal-Malta Eurovision Song Contest dejjem ikun hemm xi kontroversja għaddejja min toġbu l-kanzunetta rebbieħa u min le. Newsfeed dal-għodu Marsal Belt Valletta jistaqsil in-nies jekk l-ewwel nett segwewx il-Malta Eurovision Song Contest. Ejja rajt. Le ma rajtux. Ma rajtux, ma jimx deletta. Jalla toħodu l-Maltija? Ejja rajnieh. Iva rajtu. Le. Le, ta' U n-nies x'jaħsbu mill-kanzunetta rebbieħa? ma tantx wieħed nifhem ħafna fihom dawn l-affarijiet ta' ma jien naħseb li tajba kienet. Jina oġbetni ħafna. Le, oġbitni. Pero minn banda xtaqt li forsi taw ċans il-ħadd ieħor ukoll. X'taħsbu mill-kanzunetta rebb? Bomba. Tajba ħafna. Inħoss il-Malta Eurovision Song Contest li min jidħol minn qabel l-opinjoni tiegħi ma nħoss li għandu jerġa' jidħol. Kemm it-tieni u t-tielet diska kienu ħafna ħjar u denji li jirrappreżentawna bħala diska. X'taħseb mill-kanzunetta rebbieħa? Bomba. Ngħidlek il-verità l-ebda waħda ma oġbitni ħafna. Iżda hemm il-possibilità li l-kanzunetta rebbieħa tinbidel kompletament, iżda ovvjament il-kantanta f'dan il-każ Ira Losko tibqa' l-istess. Naraw x'jaħsbu n-nies li ltqajna magħhom. Jina kantanta votajt, però oġbitni d-diska li kantat. Ja, ma naqbilx magħha jien. Ma naqbilx magħha kellha song tajba. U biex jiraq li ħaditha. And I wish her luck. Naħseb li tajba kif ma ġabet nbidel. Sinjura. Jinek naħseb ukollu. Jiddependi, n-nies ivvutaw għaliha. Ma mbagħad jaraw il-bordu. Magħha. Għax allura ma kompetizzjoni xejn hu. Le, jien naħseb vera qiegħda fir-regoli kif smajt, imma jien ma naqbilx magħha. Jekk inti kompetitej b'dak, ma jistax ikun tim tal-futbol Malta terbaħ il-Ġermanja. Oraj per eżempju, antik eżempju. Mbagħad il-Maltin jibidlu t-tim l-għada. Inħoss li mhux fih. La rajna dik il-kanzunetta fuq it-television u oġbot ta' dak il-ħin għandha tibqa' l-istess kanzunetta. Fl-opinjoni tiegħi dejjem u minn dak li qed nismgħu dolodu id-diska li ħadd irrappreżentana qed jgħidu li ħadd inbidel. U fl-opinjoni tiegħi dak kien Song Festival u ma mhux Singers Festival. Allura s-song li rebħet għandha tirrappreżentana. Naqbel magħha. Waqt il-Malta Eurovision Song Contest ta' din is-sena, fit-tieni post klassifikat Brooke bil-kanzunetta Golden. U fit-tielet post ikklassifika Franklin bil-kanzunetta Little Love. Ir-rebbieħa ta' din is-sena, Ira Losko, kienet kisbet riżultat eċċellenti fl-2002 meta rrappreżentat lil Malta fil-Eurovision Song Contest dakinhar i kienet ikklassifikat fit-tieni post bil-kanzunetta Seventh Wonder. I'll be there from the start, standing here